Għalli naraw. Ekku, għanna l-ġejd s-sabiħa. Jej kuħat jgħid kemm ikollok nisa sbieħ, għal man kerġiel, issa dal-għata sa jkollna kerġiel, irġi sbieħ, poġġi ħdejja. Kif inti ġejd Kamila ma narak? Ma l-taqa, Nsaf tajba. Ma d-dejja, ma ntix ħafna kantanti. Per eżempju, mnalla ikunu shows pal X Factor u il-Malta Eurovision Song Contest u nibdej daw xikunu għedin jgħamlu meta. Imma anke kontet naqra l-biografija tijak. Jina dejjem kont nambirak meta kont zaħira da Kamila. Inti kemm kellek żmien meta bdej kont kanta u tisfen. Ta' 3 snin kont ġab il-nepi nisfen il-ballet. Ġifieri minn ta' zaħira u naqbad iżraben ta' sfin tal-mami u dadi u nipprova nisfen. Sakra anke l-mama tisfen mal-papa. Iva. Kif in il-mami, all right? Tinsab Il-papa dejjem biżem. Imma rridu daqsxejn flura u ġieli tibda tajt jiġu momenti li l-artisti, per eżempju, jirġgħu morru ftit blura u jkun hemm xi ħaġa li jkunu forsi immissjaw xi ftit u jgħidu kieku kelli mmur lura dik. Tgħid ora kieku, ma xorta tista' tagħmilha llum. Hemm xi ħaġa. Infatti, inħares li l-performance tiegħi tal-ewwel sena li ħadsem fil-Eurovision Song Contest. Dejjem tħares li tgħid forsi li kieku innaf nistrenjana iktar, ħankun itjeb, ħankun iktar tajba fuq il-palk. Fil-fatt din is-sena it-training biex ovvjament sfintu kantajt kien ħadtu iktar bis-serjetà, hija xi ħaġa li nixtieq inkompli anke fil-futur fuqha, allura onestament għamel tagħmel dejjem ħassib xi ħaġa biex ovvjament. Għandek stil partikolari għaliex meta jkollok preżenza dik importanti ġi tista' tkun l-isbaħ u laqwa libsa u make-up l-isbaħ imma li kollok il-prezenza u inti għandek ħafna prezenza. Jina nemmen ħafna għaraw ġejd set il-best, taf kif kem tagħti ħinek biex ikollok il-komplut, ġifieri tgħid għandi kanzunetta tajba, għandi koreografija tajba. Il-proċess jieħu xhur twal. Jiena nemmen li l-biss huwa importanti daqs il-kant, daqs is-smin. Nagħti ħin l-istess ħin għal kull ħaġa. Ġifieri dik toħod li uġieħ ta' ras kbir. Biex narsa nilbes. Biex il-papa anke kien ikun għajda ħammur għaliex jridu naraw il-libsa kif għandek is-sapport. Il-familja tgħinni ħafna għaliex huma fl-istess xena wkoll allura jifhmuni ħafna. Ħammur daqsxejn ħanibdew pass pass għaliex inti għal kemm kellek parteċipazzjoni anke fir-Rumanija. Ħallimna ftit ieħor anke nibdew naraw ir-ritratti u tirrakkuntalna ftit ukoll hemm aħna minn hawn ħanibdew naraw. Hawnhekk kemm kellek żmien ġejd? Forsi xi 6-7. Qed tasbej isek ħajja hawnhekk inti. Vera. Hawnni, Ma qed nagħmel kuġina. Close mal-kuġina. Iż-żgħira tagħna. Nħobba wis iva, Gigi. Okay, alright. Wow, Għawa kienet l-official show. Bik, ta' mużika. Mela, issa naraw ukoll filma ta' hawnhekk. Artisti, like, meta jkollok min imexxik u jiena naħ il-manager tiegħek. Iva. Jiena l-kanzunetta tiegħek vera oġbitni revoluzzjoni. Hawnhekk meta kontu kantajtu flimkien. Eżatt, l-esperjenza ta' binti, esperjenza unika ħafna. Dik il-ħarsa hekk qatt ma tinsija. U anke tħoss dak is-support on stage miegħek ukoll. Differenti ħafna. Hekk qatt infatti daqskemm ħassejtni home meta għamilna l-esperjenza ta' binti naħseb qatt għaliex ovvjament. Ma tiġix emozjonata hekk kulħadd tibki, għax hekk nimmaġina. Ara jiena persuna li biex nemmozzjona ruħi naqa' diffiċli. Però meta jiġu dawn l-affarijiet, meta ħares lejn id-dadi u nar li he shares the same thing as I do, naħseb hija xi ħaġa sabiħa. Imma mija tal-kużità tkanta imma. Alright, il-papa jkanta. Hija mistoqsija ta' ħafna. Badni kużat ma saqsejtilek di. Le, sfortunatament ma tkantax il-mami, imma nġaluha tkanta ħafna. Jina għalija narak fashion icon ukoll, anke fotogenika. Daw intiġi kont tixtieq tajt diġà jkollok il-ħsieb x'tixtieq tagħmel hekk avventuruża ħafna. Dan fil-fatt il-making tal-graphics ta' wara ta' Revelazzjon.
Ovvjament, nsallem il-Steve Levi minn hawnhekk, għax ovvjament kien il-moħħ ta' wara dan kollu. Hawnhekk waqt rehearsals ta' screen. Għalhekk kemm titħinsa kemm naslu aħna biex naraw dak il-prodott finali. Ġejd imma tara xaġa differenti bejn il-mod ta' kif jiġu organizzati hawn Malta u dawk ta' barra. Taħseb li forsi nieħduha wisq bis-serjetà aħna? Ma naħsibx, għaliex meta esperjenzi barra, per esempio il-Junior Eurovision, meta tlajt ma' Nicole, tara il-ħidma li jkun hemm wara daw shows kbar u ma xi ħaġa kbar wis. Allura għaw Malta naħseb biex xira li neħduhom bis-serjetà. Hemm xi ħaġa wkoll li jibda jgħaddi ċertu żmien u hekk u inti nimmaġina li qed taspira anke li tajt ikun hemm target li tajt jiena kieku pereżempju nixtieq nagħmelek jew kemm tieħu pariri, x'nimmaġinak li tieħu pariri inti imma b'ma tkun l-aħħar kelma tiegħek. Nasab id-dadi flimkien ma' l-vocal coach tiegħi Glenn huma żewġ minn nies li niddependi ħafna fuqhom għaliex nafdhom immens u naf li kull ma ħajdu li huwa verità u dejjem xejn il-qudiem. Ovvjament, il-goal tiegħi huwa li ovvjament nkompli nikber bħala artista, nkompli nabbina sfin mal-kant għaliex huma żewġ affarijiet għal qalbi wisq. Nkomplu naħdmu biex dejjem nkunu aħjar. Jiena nibdejt illum, ovvjament biex tibqa' għaddejja dejjem inti tgħid nibqa' nikber artistikament. Ma tgħid isma' kif ħanikber għaliex dik hija importanti ħafna. U kemm tagħti każ anke pereżempju l-kummenti tan-nies li jgħidulek, għax kultant jgħidu xi ħaġa li inti dak forsi tgħid għalfejn għalu din u tibda taħseb fuqha u tgħid. Ħafna mill-artisti forsi x'niraw l-kummenti inikżuhom xi ftit. Ikun hemm minnu ovvjament. Ma nistax toġob il-kulħadd. Ekku, u iktar ma tgħaddi minn esperjenzi iktar titgħallimha din. Però jkun hemm kummenti li vera tarhom, ovvjament tajt iva, naħseb vera, naħseb għandhom raġun. Ovvjament dejjem ħatmur l-aħjar. Ekku, ħanibdew naraw biċċa żgħira minn Revoluzzjon fil-Vella u Klimmu mużika ta' Aiden. Aiden, ġvera. Tistgħu nibdew narawha flimkien u mbagħad inkomplu ovvjament għaddejjin. Kienet xaġa partikolari il-mod kif il-bistu, il-mod ta' kif. Inti titwassal messaġġ hawnhekk, x'tajdi? Pers li l-kanzunetta kienet fuq dal-ġuvni li jiena ma' żmien irrealizzajt li huwa fil-verità serb għaliex ma kienx twajjeb daqs kien ħsieb. Kombinajna is-serb kien is-simbolu tal-kanzunetta. U għalhekk fil-fatt għandi l-ġiżirana bis-serb. U tibda tara l-filmat tiġġib il-memorji ġejd vera. Kienet waħda mill-isba' esperjenzi, naħseb nixtieq li nerġa' nitla' nerġa' nagħmilha. Ġejda aħna minn hawnhekk forsi nixtieq li tenna aktarin imma ħanerġa' nistiednek nixtieq li anke tkanta magħna hawnhekk għaliex le insibu ħin ukoll li jiena waħda milli nammira ħafna il-vuċi tiegħek kollox. Għandek il-pakkett komplut kif jgħidu l-ġurija. Awguri minn qalbi ngħid kemm fil-ħajja personali u anke suċċess fil-karriera mużikali tiegħek u allura ħansegwu flimkien hawnhekk Revoluzzjon. Take me down there, I'm begging high so please. Hips no touch, one touch for the mood right there. It's just a slick piece, hands over my knees, I'm begging please.
pull back, looking pretty. Well, tell me on just by looking at me. If you wanna go down, baby, go low. Baby, put the move on, let me go slow. Not too slow if it's dangerous. The complications get dangerous. Count up to 3 if you're in